Isem il-Ministru għadu ma ħareġ fil-qorti imma l-akkużi u l-mod kif saru l-affarijiet huma skandalużi. Il-każ jitratta testijiet ta' teorija għal liċenzja ta' sewqan, rekit ta' korruzzjoni li allegatament kien jinvolvi 3 uffiċjali ta' Transport Malta illi tresqu l-qorti, Clint Mansueto, Raul Antonio Paċ u Filip Edric Zammit li l-koll qed iwieġbu mhux ħatja. Mal-pulizija Mansueto stqar li ħassu pressat biex jgħin ċertu individwi jgħaddu mit-test ta' liċenzja ta' sewqan għaliex dawn kienu qed jaħdmu fil-villa ta' ministru partikolari. Mill-mobile ta' Mansueto rriżultaw ukoll chats li juru rabta ma' partit politiku li kien jgħaddi smijiet ta' persuni li kellhom jgħaddu mit-test ta' sewqan. Issemma wkoll kif il-pressjoni fuq Transport Malta kienet ġejja minn diversi ministeri. Każ partikolari kien jinvolvi persuni barranin li jingħataw għajnuna biex jgħaddu t-test u wara it-translator li assista tħallas cash u mhux skont il-proċeduri normali. Mill-qorti ħareġ anke kif il-pulizija kienet ilha sentejn sħaħ bl-informazzjoni f'idejha dwar dan l-iskandlu. Intant il-każ quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello se jkompli jinstema' fil-15 ta' Settembru li ġej meta d-difiża mistennija tagħmel il-kontroeżami. L-avukati Arter Azzopardi u Jacob Magri deru għal Clint Mansueto, għal Raul Antonio Paċ deru l-avukati Joe Giglio u Roberta Bonello u l-avukat Herman Mula der għal Filip Edric Zammit. Sissa l-Partit Laburista u lanqas il-Gvern għadhom ma kkummentaw fuq dan ir-racket illi kien għaddej fit-Transport Malta bi pressjoni mill-Ministeri. Anke l-Ministeru tat Trasport għadu totalment fil-muta. Min-naħa tiegħu, il-Partit Nazzjonalista insista li l-Prim Ministru Robert Abela għandu jara li l-Ministru msemmi f'dan il-każ serjissimu għandu jirriżenja minnu fih sakemm jitnadda f'ismu.